Sal-aħħar ta' Mejju l-Gvern wettaq 84% tal-wegħdiet imniżla fil-manifest elettorali tal-2017. F'konferenza tal-aħbarjiet il-Ministru fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela sostna kif tul l-aħħar tnax-il xahar il-Gvern wettaq 100 wegħda elettorali filwaqt li ħadem bla waqfien biex pajjiżna jeleb il-pandemija. Tenna kif mindu tela l-Prim Ministru Robert Abela fit-tmun tal-Gvern tlestaw mas-sittax fil-mija tal-proposti elettorali. Dan kien possibbli permezz ta' ħidma serja u sistemi ta' monitoraġġ serji li poġġew il-Gvern f'pożizzjoni li dejjem ikun konxju tal-progress li qed jagħmel u ma jaqax lura f'xogħlu. Huwa spjega kif dan ir-riżultat huwa wieħed ferm pożittiv iżda xorta waħda qatt fadal xogħol xi jsir. Aħna naturalment ninsabu sodisfatti li wara 4 snin 84% tal-manifest elettorali ġi komplut. Il-ħidma tagħna ħadd kompli biex naturalment sakemm issa l-elezzjoni ġenerali nkomplu nwettqu l-programm elettorali dik hija l-wegħda li aħna tajna lill-pubbliku Malti fil-kampanja elettorali ta' Ġunju 2017. Fost il-mitweda li twettqu tul din is-sena, il-Ministru semma l-proġett infrastrutturali mas-sittax tal-Marsa Junction, it-tħaddir urban f'diversi lokaltajiet u toroq kif ukoll diversi riformi fil-liġijiet f'setturi bħal kera u l-ġustizzja. Apparti minn hekk il-Gvern investa miljuni kbar ta' euro fis-settur tas-saħħa hekk kif meta faqqet il-pandemija, il-Gvern kien f'pożizzjoni li jagħmel dan permezz tal-ekonomija b'saħħitha li bena matul is-snin. Il-Ministru tenna li mhumiex biss listi u statistiċi, iżda deċiżjonijiet li jħallu impatt qawwi fil-ħajja ta' kuljum ta' bosta Maltin u Għawċin.